L-infermiera, professjoni bżonjuża fis-soċjetà huma vitali kemm biex jgħinu l-pazjent kif ukoll jassistu t-tobba fix-xogħol tagħhom, professjoni li mingħajrha x-xogħol tal-kura iħoss nuqqas kbir. One News kellem ma' Alex Manxe li ilu f'dan ix-xogħol għal iktar minn 25 sena. Staqsejnieh dwar x'ħajru jidħol għal din il-professjoni. Naħseb li minn dejjem kont imħajjar nidħol fil-professjoni tan-nursing għax minn meta kont żgħir niftakarni nimmedika annimali u affarijiet hekk. U ma jiddispjaċinix li għażil il-professjoni. Naħseb li din il-professjoni hija challenging ħafna u hija stressful ukoll fil-fatt. Il-President tal-Union tal-Qwiebel u l-Infermiera l-MUMN, Paul Patch, għalinna li bħalissa qed issir kampanja fit-toroq tagħna permezz ta' billboards bil-għajnuna tal-Gvern biex jattiraw iktar żgħażagħ għal din il-professjoni. Tkellimna wkoll mal-Infermiera Bernice Xikluna li spjegatilna x'joffri dan ix-xogħol. Aħna mhux biss nieħdu ħsieb il-pazjent minn lat fiżiku imma emozjonalment ukoll u l-aspett soċjali. Niġbru wkoll il-pazjent u l-familja. Il-professjoni tagħna tinvolvi ħafna dedikazzjoni u hija vokazzjoni lejn il-pazjent u ikollok sodisfazzjon kbir li inti tkun kapaċi li tuħsib il dawn in-nies. Il-Union tixtieq li iktar żgħażagħ jitħajru jieħdu din il-karriera.